Id-dokument tal-vot għall-elezzjoni ġenerali li jmiss ġew iddiżinjati minn diżinjatur b'20 sena esperjenza fis-settur. L-istampar tagħhom sar permezz ta' printer ta' sigurta li dwaru kien hemm qbil bejn il-Kummissjoni Elettorali u l-partiti politiċi. Għal dan il-kumpanija internazzjonali Agfa fitra lil Kummissjoni Elettorali, dan wara li l-Partit Nazzjonalista prova jnissel dubji dwar is-sigurtà ta' dan id-dokument. Il-kumpanija qalet li d-diżinjatur u t-tim tiegħu ħadmu fuq passaporti, karti tal-identità u liċenzji tas-sewqan għal bosta pajjiżi fosthom l-Irlanda, Malta, il-Finlandja, Slovakkja u oħrajn. Agfa sostniet li ntlaħaq ftehim bejn il-partijiet konċernati dwar il-karatteristiċi ta' sigurtà li għandhom jidhru fuq id-dokument tal-vot. Dan wara diversi laqgħat li kien hemm bejn il-kumpanija, il-Kummissjoni Elettorali u rappreżentanti tal-partiti politiċi. Kien iċċarat ukoll li l-istampar tad-dokument tal-vot beda jsir biss wara li kienu ġew ippreżentati għadd ta' kampjuni lill-Uffiċċju Elettorali u d-delegati tal-istess partiti li l-koll flimkien approvaw dawn il-kampjuni. Kien il-Partit Nazzjonalista li fil-bidu ta' din il-ġimgħa qajjem diversi dubji dwar id-dokumenti tal-vot u qal li dawn faċilment jistgħu jiġu mħassra u li dan jista' jwassal sabiex b'xi mod jinfluwenzaw ir-riżultat tal-elezzjoni. Dan wassal biex partitarji nazzjonalisti spiċċaw ma jiġbrux il-vot biex Simon Busuttil mbagħad kellu jibda jappellalhom biex jiġbruh għax importanti. Għal daqstant jiena qiegħed nagħmel aċara u qiegħed nappella lil kulħadd biex id-dokument tal-vot illi jirċivi jaċċettaħ. Illi d-dokument tal-vot iżommu, jieħu ħsiebu, joqgħod attent għad-dokument tal-vot għax dak id-dokument tal-vot huwa kruċjali għalik għat-tlieta ta' Ġunju.